Meters tal-ilma, pajpijiet, sistemi ta' dranaġġ u ferm iktar tarif marbut mas servizzi li toffri l-Korporazzjoni tal-Ilma huma miġbura kollha f'applikazzjoni waħda, applikazzjoni magħrufa bħala Geographic Information System (GIS). Din is-sistema ilha tintuża mill-istess korporazzjoni għal madwar sentejn u waqt żjara fiċ-ċentru li l-korporazzjoni għandha f'Ħalluqa stajna nifhmu aħjar kif minn din is-sistema qiegħed jibbenefika l-konsumatur. L-espert tekniku Ian Gallia fissrilna kif din is-sistema nistgħu inqabbluha ma' Google Maps fejn minflok mapep naraw it-trasmissjoni tan-netwerk kollu li għandha l-korporazzjoni madwar il-pajjiż u d-diffikultajiet li jinqalgħu fih. Hawnhekk kif qed naraw daw il-points blue li qed jindikaw l-antennas minn fejn qed nirċevu readings. Dan l-operat hawnhekk jagħmel ċertu analiżi, qed naraw pereżempju f'dal każ selection ta' point minnhom gateway minnhom li qed torina ir-reachability tal-meters tal-konsumaturi. Ovvjament qed naraw dal-pattern, iktar ma dak il-pattern ikun vast iktar qed nuru li nkunu qed nagħmlu nirriċjaw meters. Id-direttur tad-Direttorat tal-Informazzjoni Strateġika Brian Borch fisser kif is-sistema GIS twassal għall-korporazzjoni iżjed proattiva u l-konsumatur igawdi minn servizz iktar effiċjenti. Dan għax la darba qed tkun identifikata l-problema l-azzjoni tista' tittieħed b'mod iktar organizzat. Kull meta jċempel konsumatur għal customer care hija importanti ħafna illi jimmarka fuq il-mappa fejn hemm il-ħsara jew xi problema oħra. U ħanispjega lix ukoll. Din l-informazzjoni tintuża għal żewġ skopijiet. Waħda, dik b'mod immedjat timxi għand ir-reġuni, tajjeb, mela ir-reġuni hemm it-timijiet fejn dawn joħorġu barra jsewwu l-ħsarat. Dan huwa qasam ieħor fejn il-korporazzjoni li riċentament kienet anke punt ta' referenza għal pajjiżi oħra tinsab fuq quddiem-net. Saħansitra s-sistema mħaddma minnha ġibdet lajn entitajiet oħra. Tajjeb ta' min jgħid ukoll li bħala korporazzjoni f'dil erja ninsabu avangard ħafna. U dan ma ngħidux jiena. Fil-fatt daw is-soluzzjonijiet hemm interess minn entitajiet oħra lokali li jibdew jużawhom huma wkoll, però mhux biss. Hemm interessi wkoll minn kumpaniji kbar barranin. U għal dawk li ħasbu li din is-sistema żviluppata biżżejjed għandu żball, għaddej ix-xogħol biex il-qudiem ikun hemm servizzi ġodda għall konsumatur fosthom sistema li permezz tagħha wieħed jista' josserva l-konsum tal-ilma u li jsegwi x-xogħlijiet li qed isiru f'żoni ta' ħsarat.